Meta mint klajta minestra f'Agamemnon il-fatt li kienet b'ħafna drama u movimenti u ħafna dmija dawn il-karattri iġaluk toħroġ mill-comfort zone tiegħek. U jiena dawk għalija kienu vera momenti sbieħ. Il-minuta tibda issa, Charlotte Grech, attriċi u direttriċi. Charlotte, kif bdejt tibni l-karriera tiegħek fl-arti, fil-kultura, fit-teatru wkoll? L-għoret kont ħafna mistħija jiena, allura t-teatru għeni ħafna fil-ħajja tiegħi biex noħroġ minn qoxorti kif jgħidu sewwa. Għad għandi ħafna passjoni u nieħu gost ukoll nara x-xogħol li tisir u vera nieħu gost li nkun parti mill-proċess anke ta' dawn iż-żgħażagħ li tilgħin illum il-ġurnata. Fuq xi qed taħdem bħalissa Charlotte inti? Mela bħalissa niddiriġi play jisimha Hearsay, din hija sensiela ta' 3 monologi, din hija t-tielet darba li qed nagħmluha hija kollaborazzjoni ma' Spazju Kreattiv. Jien naħseb dawn għandhom jolqtu il-ħafna nies u ta' kull età minn żgħażagħ għal xi ħadd ukoll li forsi huwa iktar matur.